Dawk li għandhom iktar minn 60 sena jistgħu japplikaw biex jieħdu t-tieni doża tal-booster kontra l-COVID-19. Fi stqarrija uffiċjali ntqal liċ-Ċentru Ewropea għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart u l-Aġenzija Ewropea għall-Mediċini irrakkomandaw li persuni li għandhom bejn 60 u 79 sena għandhom jieħdu it-tieni doża tal-booster kontra l-COVID-19. Il-parir taċ-Ċentru Ewropea għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart jinnota l-varjanti preżenti tal-COVID-19 u nata l-parir li jkun għaqli li jingħata it-tieni booster lil persuni immunosoppressi u lil dawk tal-fuq minn 60 sena, speċjalment meta dawn ikunu tlaqmu iżjed minn 4 xhur ilu. L-istess parir jisħaq li fil-waqt li ġew osservati benefiċċji ċari li dawn il-gruppi jirċievu tieni booster qatt m'hemmx il-bżonn li persuni iżgħar fl-età jirrikorru għaliha. L-awtorijiet tas-saħħa jappellaw sabiex min jirċievi l-istedina tieni booster li se tintbagħat bil-posta jattendi fil-ġurnata u l-post indikat. F'każijiet ta' problemi wieħed għandu jċempel fuq in-numru 145. Intant fuq direzzjoni f'livell tal-Unjoni Ewropea mill-25 ta' Lulju passiġġieri li mhumiex fil-possens ta' ċertifikat tal-vaċċin jew ċertifikat tal-irkupru mhux se jintalbu jippreżentaw PCR jew test rapidu negattiv qabel jitlu f'pajjiżna.